Ranier Fsadni, opinjonist dwar il-politika beruq fil-Partit Nazzjonalista, għamel dikjarazzjoni ċara. Il-kandidat tal-kap tal-istess partit, Adrian Delija, mhux kontra l-establishment. Fsadni għamel din id-dikjarazzjoni f'artiklu fit-Times of Malta li fih analizza l-karattru u twemmin ferm magħruf tal-kandidat Delija. Fsadni li jitħallat sew ma' nies fil-Partit Nazzjonalista jgħid li tkellem ma' nies li qed jappoġġjaw lil Delija. Jidher li huma konxi mill-limitazzjonijiet tiegħu iżda kif qalu opinjonisti oħra, il-partit fi kriżi donnu kien lest idur wara l-ewwel wieħed li kien ġej minn barra huma x'inhuma l-kwalitajiet tiegħu. M'hemm xejn minn dak li smajt minn għand dawk li jagħmlulu l-kampanja li jissuġġerixxi li jarawh bħala figura profetika b'xi erf tad-dinja politika jew is-soċjetà, jikteb Fsadni li jgħid li għandu erf superfiċjali ħafna taż-żewġ affarijiet. Uħud mill-kollaboraturi qrib tiegħu jammettu li għandu ħafna xi jitgħallem minn għandhom, jikteb Fsadni li jgħid li huma jgħidu li konfidenti li se jitgħallem. Imbagħad Fsadni elenka ċertu fatturi li meta analizzati fid-dettall iġibu fix-xejn ċertu illużjonijiet li benaw. Meta jgħid li se jagħmel studju soċjoloġiku tas-soċjetà juri li maqtuħ mis-soċjetà u l-politika nnifisha, jgħid Fsadni li jimmarka wkoll in-nuqqasijiet u l-inkonsistenzi fil-kampanja ta' Delija. Jinstema' qisu hyper ostingat kiteb Fsadni dwar il-kandidat li qiegħed ikun ikkritikat għax irida tal-ġdid, però mdawwar bosta nies illi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali dawru lil Simon Busuttil. B'hekk sigħat qabel il-vot qed tkompli din it-taqbida interna fil-Partit Nazzjonalista ta' minnu kontra l-establishment jew mhux. Lil Chris Sajt jarawh bħala parti mill-establishment anke għax ilu 30 sena fil-Partit Nazzjonalista u ismu huwa sinonimu ma' wħud mill-ar deċiżjonijiet li ħal Partit Nazzjonalista fosthom il-500 euro żieda fil-ġimgħa. Imma min jaf l-affarijiet sew jgħid li Delija kien qed jiffanga mal-establishment fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Biex quddiem dan kollu xi kunsillieri u tesserati nistemaw jgħidu li din id-darba seta' kellu raġun min talab li tkun posposta l-elezzjoni la darba ħadd mit-tajbin ma tefa' ismu il-quddiem l-ewwel.